ejjew flimkien u flimkien iva nistgħu indawru d-destin ambjentali ta' dan il-pajjiż. Saret ħafna ħsara, ħafna minnha irreversibbli, però jekk inbidlu il-mentalità u naħdmu verament flimkien favur politika ambjentali ispirata mill-bżonn ta' Malta f'saħħitha għat-tfal tagħna, insibu it-triq il-qudiem u rrieda politika biex inwettqu il-proposti li semmejt u proposti oħra li jeħtieġ li nikkonsidraw flimkien. Dan kien il-messaġġ b'saħħtu li wassal fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta kienet jitkellem wara stqarrija ministerjali li saret dwar il-COP26 li qed jitlaqqa fi Glasgow. Bernard Gregg tkellem wara li fil-messaġġ tiegħu Robert Abela għażel li jagħmel din id-dikjarazzjoni dwar il-kontijiet tad-dawl. Żammejna l-kontijiet tal-enerġija baxxi kif ukoll stabbli. Dikjarazzjoni li frustrat lil ħafna familji li bħalissa qed jirċievu kontijiet għoljin, speċjalment meta issa kien konfermat li aktar minn 50% tal-poplu qed jinsteraq minn kull kont tad-dawl li jħallas. Irrid ngħidlek, Sur Prim Ministru, illi fejt il-konti tad-dawl u il-Maltin inkwetati għax jafu li għadek qed tisraqhom kuljum. Intant Bernard Gregg fakkar kif qabel beda l-COP26 iż-żgħażagħ Maltin għamlu appelli jekk mhux se nkunu ambizzjużi biżżejjed se nkunu huma li jħallsu prezz għoli ħafna tat-tibdil fil-klima. Hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar x'qal l-eks President Amerikan Barack Obama fi Glasgow. Iż-żgħażagħ iħossuhom frustrati li ilhom snin jisimgħu li t-tibdil fil-klima hija kwistjoni urġenti, però sena wara sena ma jaraw xejn konkret isir. Lil dawn iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin jien nistidinhom idawru l-frustrazzjoni tagħhom f'azzjoni konkreta biex iwasslu lill-gvernijiet u lill-politiċi biex ta' bilħaq jieħdu azzjoni qabel ikun tard wisq. Wasal iż-żmien li mill-kliem ngħaddu għal fatti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wassal appell ġenwin lill poplu Malti u Għawċi kollu fejn stieden lil kulħadd biex jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista fl-azzjonijiet konkreti li qed jipproponi kontra t-tibdil fil-klima. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li l-Prim Ministru diffiċli jittieħed bis-serjetà meta nafu kif kien trattat l-ambjent f'pajjiżna fl-aħħar snin. Ejjew naraw li flimkien impoġġu r-rieda politika biex inwettqu il-bidla fil-qasam ambjentali qabel ikun tard wisq. Aħna bħal dawk iż-żgħażagħ nixtiequ naraw the next level of ambition, mhux iddettata minn miri Ewropej biss, imma mill-bżonn ta' pajjiżna. Nemmnu li wasal iż-żmien li verament kif diġà għedt mill-paroli ngħaddu għal fatti. Bernard Gregg tkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista f'dan is-settur fejn semma kif fuq it-tibdil fil-klima jeħtieġ ikollna azzjoni fuq żewġ pilastri ewlenin, il-prevenzjoni u l-preparazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista kien il-partit li fl-1989 tella l-protezzjoni ambjentali fuq l-aġenda internazzjonali u fl-2019 il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni parlamentari li kienet iffirmata minn 33 għaqda taż-żgħażagħ biex tkun iddikjarata emerġenza tal-klima.